Il-minuta tibda issa. Joseph Lija, direttur artistiku. Kif tiddeskrivi l-atmosfera ta' knisja? Missirietna ħadmu ħafna biex isostnu l-arti ġewwa l-knejjes tagħhom li huma ħanejdu hekk iċ-ċentru artistiku ta' kull belt u raħal. U x'għandu differenti dan il-festival minn festivals oħrajn? Din is-sena ħanużaw siti differenti, 10 knejjes differenti fejn ħanamlu dan l-11 edizzjoni tal-Malta International Organ Festival fejn inżuru knejjes differenti madwar Malta Għawdex. Jiġu artisti kbar internazzjonali. Fl-ewwel kunċert ħajkun Cameron Carpenter, l-iktar organist infittex madwar id-dinja, ħajkun qed jiġi Malta permezz ta' dan il-festival. U kif tiddeskrivi dan it-tip ta' mużika? Din it-tip ta' mużika tmiss il-qalb, tmiss is-sentimenti, mhix mużika biss kwieta, imma anke mużika movimentata, imma tħallik taħrab ngħidu hekk mill-istress li qed toffri l-ħajja ta' kuljum.